Nisġa, program kulturali fuq Campus FM. Tixtieq tkun taf iktar fuq Malta tagħna? Mel isma' l-program Nisġa. F'kull program nitkellmu fuq diversi aspetti bħal l-istorja ta' pajjiżna. Postijiet t'interess. Tradizzjonijiet u folklor. Palazzi u fortifikazzjonijiet. Flora u fauna Maltija. Kappelli. Biografiji ta' personaggi famużi. Kull ħaġa li tinseġ lill-Malta tagħna. Melamlu appuntament mana Joe Brinkat u Rodrik Buzutti għal program Nisġa kull nhar terba fis-7 u nofs ta' filgħaxija. Repetizzjoni l-għada l-ħamis fid-9 u nofs ta' filgħodu. Titilfuq.